Din id-dilka mqazza, għattiba u l-ħnina kbira tiegħu jaqaf miegħek il-mulej bil-grazzja tal-Ispirtu Santu. Jaħfirlek dnubietek u jsalvak, iħenna lik u jgħinek. Forsi huwa kliem li ma tiftakarx li inti xi darba ntqallilek jew li xi darba xi ħadd qalu l xi ħadd, imma dan huwa l-kliem li s-saċerdot jgħid fil-mument tad-dilka tal-morda. Il-qalba tiegħu kif stajna nisimgħu hija il-mument tal-ħnina b'din id-dilka mqazza, għattiba u l-ħnina kbira tiegħu jaqaf miegħek il-mulej bil-grazzja tal-Ispirtu Santu. Jaħfirlek dnubietek u jsalvak, iħenna lik u jgħinek. Forsi din il-kelma f'dan il-ġublow ta' ħnina li daqt nagħtu bidu għalih imniedi l-Papa Franġisku, hekk tista' tkun kelma li ħdejn il-persuna tal-marit ma tibqax biss fuq fomm is-saċerdot, imma b'xi mod issir anke il-fomm ta' kull nisrani ħdej kull persuna marida. Il-Papa jgħidilna fil-ftuħ tal-ittra tiegħu Misericordjas Vultus illi Ġesu huwa wiċċ il-ħniena tal-missier. U dan il-wiċċ ta' Ġesu però huwa l-wiċċ li tidher fuq wiċċek, fuq wiċċi ħdej kull persuna li marida. Il-marit fejn se jaraħ dan il-wiċċ ta' Ġesu jekk mhux fuq il-wiċċ tiegħek u fuq il-wiċċ tiegħi. U allura jenru eżisti matul din is-sena ta' ħniena aħna kif nistgħu ngħixuha din il-ħniena tal-qrib il-marit. L-ewwel ħaġa nixtieqek naqsam ftit maħut is-saċerdoti l-kol kemm aħna. Għaliex is-saċerdot huwa Kristu ieħor. Bil-qawwa tal-ordinazzjoni saċerdotali, is-saċerdot jersaq lejn il-marit mhux bħal kull persuna kwalsiasi, imma taħt il-qawwa taħt l-unzjoni tal-Ispirtu Santu li rċieva. U meta Ġesu jitkellem minnu nnifsu bħala il-midluk dak li rċieva l-qawwa tal-Ispirtu fil-ktieb ta' San Luqa kapitlu 4 jgħid l-Ispirtu Santu konsagrani u fost l-affarijiet li jgħid biex iwassal bxara tajba lil-fqajrin, etc. Hemmhekk għandna verament Ġesu il-Kristu u s-saċerdot il-Kristu ieħor iġib il-preżenza tal-missier għal persuna marida, imweġġa, imfarka f'dan is-soċjetà. Is-saċerdot jersaq lejn il-persuna marida bil-qawwa tal-Ispirtu mhux bil-qawwa tiegħu. Għaliex għax dak li għandu xjoffri f'dak il-mument u dak li jgħidilna San Pawl eżistijaj, illi bl-istess faraġġ li Alla jfarraġġ lilna aħna ridu nfarġu lil xulxin. Qatt kunt marit u saċerdot talab miegħek. U qatt kunt marit u talab miegħek u waret x'paċi ħassejt fil-qalb tiegħi. Dak huwa l-faraġġ tal-Ispirtu Santu li San Pawl b'mod ieħor jgħidilna wieħed mill-frott tal-Ispirtu Santu fl-ittra tiegħu Galatin kapitlu 5 vers 21-22. Eżis saċerdoti li forsi qed issegwuna bħalissa. Matul din is-sena ta' ħniena ersqu lejn il-morda bħala nies midluka li għandkom il-qawwa tal-Ispirtu fikom, poġġu jdejkom fuq il-morda, itolbu magħhom ħalli jesperjenzaw din il-qawwa tal-faraġġ tal-mulej. Però eżisti s-saċerdot jista' joffrilna ħafna wkoll iktar minn sempliċement talba hija is-sagrament tad-dilka tal-morda. Matul din is-sena tal-ħniena jridu niskopru anke id-dilka tal-morda bħala sagrament tal-ħniena Alla għalina. Ma ħarsux li bħala sagrament tal-mejtin, eżisti mhux mamma mija ġer xi ħaġa qiegħed bil-griżma ġifieri wasal biex tmut, qiegħed bil-griżma ġifieri l-ħniena Alla qiegħda fil-ħajja tiegħek. Però biex niċċelebraw b'mod konxju, ejjew nagħmlu dak jidilna San Ġagbu, ejjew kun il-marit li jibda jitloba. San Ġagbu jgħidilna kapitlu 5, hemm xi ħadd marit foskom ħajsejjaħ lill-Presbiteri tal-Knisja. Ejjew nħajru anke s-saċerdoti nħajru n-nies, però anke kull min qed isegwi nitalmu kif nitolbu aħna għal dan is-sagrament. Issa ċertament mhux ħadd titlob għalih jekk qiegħed l-aħħar nifsijiet ta' ħajtek, jiġifieri il-Knisja turina li mhuwiex għall-aħħar nifsijiet tal-ħajja tagħna. U dan nixtieq ħeġġiġkom hemm dan l-mument tal-ħnina Alla li huwa available għalina. Imma xi drabi ma nkunux aħna stess li niftuħ dan il-bib. Irdu dejjem il-ħadd ieħor li jiftaħulna. Ejjew nitalmu ngħaddu aħna jista' jkun dan bib ta' ħnina wkoll li anke l-Papa Franġisku qed jipproponilna mhux neċessarjament ta' sagramenti u juża bibien oħrajn, imma forsi dan id-dilka tal-morda tista' tkun bib ta' ħnina għall-morda. Ejjew ma nibżawx nitolbu il-qawwa tal-fejqan f'dan is-sagrament li kif qedtilkom fit-talba tiegħu hija l-ħnina ta' Alla li tiġi tmissna. Fl-aħħar mill-aħħar Ġesu tad-drabi fil-Vanġelju, pereżempju San Matteo kapitlu 14 vers 14 jgħidilna u tħassar il-morda tagħhom u fejjaqhom. San Mark kapitlu 1 vers 40 jgħidilna meta mar wieħed lebrus għand Ġesu jgħidilna il-Vanġelju imqanqal mill-ħniena Ġesu mettilu fuqu u messu. Ġesu fil-persuna tas-saċerdot meta jarak jitqanqal bil-ħniena
u jrid imessek, ipoġġi jdek fuqek u jagħtik il-qawwa u il-faraġġ tiegħu. Il-faraġġ fid-tbatija jew il-fejqan kif jogħġbu jagħtina. Però il-ħnina mal-marit matul din is-sena eżistej mhux biss għalina saċerdoti biex niċċelebrawha. Ġesu wieħed mill-atti ta' ħnina li jsemminna li anke l-Papa Franġisku qed jippromovi anke fl-ittra tiegħu lejn l-aħħar hija kont marit u ġejtu tarawni. Eżisti persuna marida waħda mill-iktar affarijiet li tgħaddi minnha hija s-sens ta' biża', s-sens ta' iżolament, is-sens li nħossok waħdi. Ġesu interessanti li f'dal-opri ta' ħnina kont marit u ġejtu żuruni. Hemmhekk ma jidhirniex kont marit u ġejtu tfejquni. Huwa l-mument meta għandna bżonn il-preżenza tagħna, preżenza ta' mħabba, preżenza ta' ħnina, preżenza li timla qalb il-bniedem, preżenza umana li allura anke ma' min mhux nisrani li forsi mhux lest li jirċievi t-talba, mhux lest li jirċievi s-sakrament, jew uħud minna li forsi ma tantx għadhom daqshekk prattikanti u ma daqsxejn xettiċi mis-sakramenti. Aħna wkoll nistgħu nkunu preżenza ta' ħnina, preżenza illi tfejjaq. Ejjew nagħmlu ħilitna, imma mhux ta' darba ejjew nieħdu commitment matul din is-sena. Forsi ma' persuna waħda mill-parroċċja tiegħek, persuna waħda li qiegħda fit-triq tiegħek li hija marida, persuna waħda li qiegħda long term f'xi sptar, li tuħu commitment, tmux tara l-mitruħ, ara l-waħda, imma l-waħda ta' spiss, kun dik il-preżenza ta' Ġesu anke mingħajr ħafna kliem, imma preżenza illi tfarraġ. U l-aħħar ħaġa eżisti il-ħnina lejn il-marit tal-mulej tidher permezz tat-tobba, tan-nurses, tal-ispiżjara, tal-istaff mediku. Iktib ta' Bin Sirak, kapitlu 38, għandna passaġġ mill-isbaħ fil-kelma tal-Alla fejn jgħidilna li kull fejqan jiġi minn Alla number 1. Sew bit-talb u sew il-mediċina. Mit-talb nifhmuha, mill-mediċina għaliex. Il-kelma tal-Alla tgħidilna li Alla tagħna dduha mill-art għaliex għax il-mediċina magħmula mill-ħxejjex. Il-ħxejjex huma ħolqien ta' Alla. Alla ħaseb għal-rimedju tal-fejqan tal-bniedem anka bil-mezz naturali. U allura eżisti din nista' jkun mument fejn il-mod kif aħna nħarsu lejn il-mediċina, kif aħna nħarsu lejn l-istaff mediku. Għalnaqas aħna bħala nsara ma nħarsux lihom biss bħala fuq livell uman, tobba, nurses, spiżjara li jagħmlu xogħolhom. Dawn huma wkoll rigal ta' Alla għalina. Il-ħnina ta' Alla tidher anke permezz ta' xjenza fil-ħajja tagħna. U jew niftħu qalbna anke għal din ir-realtà ma nħarsux lejn l-istaff mediku bħala dritt li għandi għax jiena ċittadini. Okej, jekk ma temminx forsi tħares lejek, imma aħna ninsara ma rridux nagħmlu pass il qudiem u dawn naraw ukoll anke manifestazzjoni ta' ħnina ta' Alla. Jekk hawn xi ħadd li qed fil-qasam mediku eżisti nixtieq ninkoraġġikom. Il-mulej jaf idejkom kemm issew ġisem Ġesu, għajnejkom kemm ħarsu lejn Ġesu, kemm tmajtuh, kemm sqejtuh, kemm kontu preżenti, komplu kunu sinjal ta' din il-ħnina. Issa di mhux dejjem tkun aċċettata ta' xi kultant xi ħadd ma jgorx għalina u mhux dejjem anke aħna saċerdoti. Ejjew ma nifqux minn dawk il-mumenti. Inħallu l-ħnina tal-Alla anke tirbaħ il-qalb tagħna biex nbqu nuru ħnina. U l-aħħar ħaġa eżisti qabel ma nagħlaq. Il-ħnina ħdej is-sodda tal-marit, il-ħnina tal-Alla anke matul din is-sena, irid jgħix anke minnu marit. Kemm sabiħa eżis ħuti li intom morda li ma tħallux il-mart jalaqkom fikom infuskom, imma l-istess dbatija tkun ta' kompassjoni għalikom biex tiftakru fid-dbatija tal-oħrajn. Taf li anke fuq is-sodda tal-mart inti tista' turi ħniena ma' nies oħra tgħidlek kif għader. Beni titlob għalihom pereżempju. Meta fil-mart tirċievi t-talb tuħu pjaċir, imma meta int marit u titlab għall-oħrajn dik hija ħniena kbira li anke l-marit kapaċi juri ma' persuni oħra. Jekk tgħix marit l-isptar, il-ħnina li tista' turi anke mal-istess sħabek tal-istess kamra li inti qed tgħix magħhom dak il-mument ta' mart. Tgħidli kif nista' nuriha. U anke b'daqsxejn ta' paċenzja li forsi qdew il-marit ieħor qabel ma qdew lilek. Jew forsi kont int min jeddek li ċedejt li jaqdu lilek biex jaqdu l-ħadd ieħor pastik aktar quddiem. Dak ukoll huwa taħnina bejn marit u persuna marid oħra. Aħna l-insar eżistijej, id-batija ma talaqniex fina nfusna bħalma Ġesu fuq is-salib sab il-ħin biex jiddialoga ma' Marija, ma' Ġwanni, mal-kriminal li jirbaħ il-ħnina tal-Alla fl-aħħar mument. Xi drabi irridu nkunu fuq is-sodda tal-martana fil-momenti jibsa tagħna illi d-batija ma talaqniex imma nibqu noffru mis-sodda tal-mart anke l-ħnina l-oħrajn. Fl-aħħar mill-aħħar, il-ħalli it-tajjeb ngħidulu aħna jirċievi l-ħniena minn Ġesu li qed ibati. Allura anke int fil-batija tiegħek fil-mart tiegħek tista' turi l-ħnina tal-Alla għall-oħrajn. Jalla eżistijej.
nkunu tassew il-wiċċ ta' Ġesu għal xulxin mal-morda matul din is-sena ta' ħnina. Għal-morda minn mhux marit, però anke minnu marit għal ħaddieħor. Jalla nkunu dan il-wiċċ ta' Ġesu. L-imbagħad dak li jitlob is-salmista mulej urini wiċċek. Nistgħu niskopruh fuq is-sodda tal-mart, viċi versa. Minnu marit jaraħ minn mar jaraħ, imma anke f'min mar jaraħ f'wiċċ il-marit. U jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtina slim.